Attività politika tal-Partit Nazzjonalista komplet tikxef kif il-kap attwali Bernard Grech baqa' ankrat fil-passat. Dan der ċar waqt diskors li għamel ftit jiem wara li għamel ir-replika tiegħu għall-baġġett li tħabbar għas-sena d-dieħla. Fil-fatt il-ħadd filgħodu brabta ma' dan Bernard Grech qal li huwa spjega l-viżjoni tiegħu f'dettall għal Malta. Spjegajt fid-dettall anki il-viżjoni li għandna għal pajjiżna. Dan minkejja li fid-diskors tiegħu fil-Parlament li ħa aktar minn satejn huwa lanqas ħareġ bi proposta waħda. Dakinhar saħansitra qal li Gvern Laburista ħela l-flus u faqa' pajjiż. Berb u kollox fil-ħela dan hu dejn li seta ma sarx mill-gvern biex jixtri l-elezzjoni. Faqgħu pajjiż jiddejjen biex jaħli il-flus. Qatt, Mr. Speaker, ma konna f'dan l-istat. Fid-diskors tiegħu tal-ħadd Bernard Grech qal ukoll li l-anzjani, pensjonanti u nies vulnerabbli mhumiex komdi jgħixu f'Malta. Dan minkejja li fl-istess budget li attakka, il-pensjonanti rċevew is-seba' żieda fil-pensjonijiet, dan fil-waqt li aktar persuni vulnerabbli benefikaw mit-tieni mekkaniżmu tal-għoli tal-ħajja. Dawn il-miżuri kienu possibbli minkejja nefqa sinifikanti sabiex il-Gvern iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli, nefqa li anke skont il-midja indipendenti u l-isħab soċjali potenzjalment salvat familji u negozji Maltin u Għawċin minn diżastru finanzjarju. Minkejja dan Bernard Grech għażel li jitkellem dwar dak li għamlu gvernijiet nazzjonalisti fil-passat u qal li l-gvern preżenti mhux kapaċi jġib tkabbir ekonomiku. Għax mhumiex kapaċi jkabbru is-setturi ekonomiċi li ħloqna aħna li mexxew lil dal-pajjiż il qudiem f'dawn l-aħħar 30 sena. Għax mhumiex kapaċi jkabbru il-ġid tal-pajjiż. Din id-dikjarazzjoni tmur lil hinn minn dak li qed jgħidu diversi istituzzjonijiet Ewropej u aġenziji ta' kreditu internazzjonali u indipendenti. Fost oħrajn il-Fond Monetarju Internazzjonali qal li taħt Gvern Laburista, is-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija se tikber b'6 darbiet iktar mill-medja taż-żona Ewro.